Il-manuvra tal-gvern biex tingħalaq l-Air Malta deskritta mill-Prim Ministru bħala preġju tiegħu. Kien dan il-mod li biħabela ddeskriva l-mossa tal-Air Malta meta l-ġurnalisti kienu qed jistaqsu fuq il-kumpanija l-oħra Malta Air. Naħseb l-ikbar preġju li kellna f'dawn l-aħħar xhur kienet ir-riforma li għamilna dit-darba fuq il-linja nazzjonali tal-ajru. Imbagħad meta dar biex iwieġeb fuq il-Malta Air, Robert Abela der iffastidjata li il-ġurnalisti rreferew għal dan il-ftehim iffirmat minn Konrad Mizzi bħala deal. Tinkwetak li issa il-gvern ma tantx għandu kontroll fuq din linja tal-ajru. Kien hemm transazzjoni kummerċjali ġiet esegwita nħarsu l Ma tridx tieni l-opinjoni tiegħek kif Kien hemm transazzjoni li wieħed faċli jkun jew kritiku fil-kuntest tal wieħed jerid jara ir-realtà ta' dakinhar x'kienet. Fl-aħħar jiem tħabbar li l-kumpanija Ryanair ħadet f'idejha l-isħma li kellu l-Gvern Malti fil-Malta Air. B'rapporti indikaw li dan ix-xer inbieħ għal €25,000. Dik id-dil ta' kienet waħda tajba. Moċ nuża l-kelma di għax għandha konnotazzjonijiet. Kien hemm transazzjoni. Il-Malta Air kienet waqfet fl-2019 wara negozjati mmexxija mill-eks Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi fi żmien il-Gvern ta' Joseph Muscat. Illum kemm Konrad Mizzi kif ukoll Joseph Muscat qed jiffaċċjaw akkużi relatati ma' deals illi allegatament ifrodaw lil poplu Malti mijiet ta' miljuni ta' euro u għalhekk li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jisħaq biex kull kuntratt negozjat fi żmienu u bl-involviment tiegħu ikun investigat b'mod sħiħ.